Is-Supretendent tal-Wirt Kulturali se jkun qed jitlob lill-awtorità tal-ippjanar biex jiġi friżat il-permess li jinbena blokk ta' appartamenti 200 metru biss mit-tempji storiċi tal-Ġgantija. Dan żvelatu Times of Malta bil-gazzetta tikkwota sorsi viċin l-awtorità li tħares il-wirt kulturali, illi żvelaw li s-sovridendenza se tkun qed tikkwota sezzjoni partikolari mill-liġi tal-ippjanar sabiex jiġi friżat il-permess tal-bini viċin tat-tempji megalitiċi f'Għawdex. Bini li skont il-permess maħruġ se jkun qed jinkludi 22 flat u 20 garaxxu li jinsab biss 200 metru minn dawn it-tempji protetti. It-tempji li jmorru lura 5600 sena huma l-eqdem f'dalijiet ta' bini freestanding u t-tieni l-eqdem bini reliġjuż fid-dinja. Dan fil-waqt li jinsab f'żona ta' importanza arkeoloġika li taqa' f'buffer zone, żona li tirrikjedi studju tal-impatt li jħalli fuq it-tempji kull tip ta' żvilupp. U huwa għalhekk illi dan il-permess li jinħareġ fid-9 ta' Novembru ħoloq kjas madwar il-pajjiż, inkluż barra minn Malta. Il-UNESCO World Heritage Center kien bagħat ittra lid-delegazzjoni permanenti Maltija sabiex skont il-guidelines operattivi isir studju tal-impatt li se jitħalla fuq din iż-żona u t-tempji tal-Ġgantija. Ittra li diġà jafu biha l-awtorità tal-ippjanar għaliex ġew infurmati biha mis-Supretendent għall-Wirt Kulturali Kurt Farrugia lura fi frar li għadda. Iżda minkejja dan il-permess inħareġ xorta waħda. Fl-aħħar jiem tkellmu numru ta' qdiet non-governattivi kontra dan l-iżvilupp, speċjalment minħabba li ma sarx impact assessment bil-pressjoni issa anke mill-Partit Nazzjonalista. L-istess sorsi li tkellmu ma' Times of Malta spjegaw illi l-awtorità li tħares il-wirt kulturali f'pajjiżna issa se tkun qed tikkwota liġi eżistenti sabiex jiġi friżat il-permess sakemm isir dan l-assessjar tal-impatt fuq it-tempji, proċess li jista' jsir fi żmien 30 ġurnata minn wara li jinħareġ il-permess.